Il-Gvern iffirma ftehim mal-Arriva biex il-karozzi tal-linja jgħaddu minn triq Biżazza, imma l-istess Gvern kien għaddej bix-xogħol biex triq Biżazza tkun bissa n-nies bil-mixi mingħajr karozzi. Fuq The Times, l-assistent parlamentari Robert Arrigo ikkundanna l-attitudni ta' bulldozer li ntużat għaskapitu ta' residenti. Mhux biss ir-residenti ser ibatu, iżda wkoll dawk li għandhom negozju, ħaddiema u x-xerrejja. L-effett negattiv ser ikun fit-tul għal Arrigo. Id-deċiżjonijiet fissru li t-toroq residenzjali qegħdin jaraw aktar traffiku u li min irid imur biex jixtri għandu anqas fejn jipparkja. Qal li meta kien sindku tal-lokalità flok kien naqqas il-parkeġġ kien żiedu. U dakinhar Austin Gatt, illum Ministru li taħtu taqa' ir-riforma ta' trasport pubbliku ajru cowboy. Allura issa minħad deċiżjonijiet fuq triq Biżazza ser insejħulu, staqsa Arrigo. Minkejja kollox il-parkeġġi li kienu żdiedu fi żmienu għadhom jintużaw sal-lum u ħadd ma neħħihom. Arrigo qajjem dubji dwar l-integrità tal-Kunsill Lokali f'din il-biċċa kollha. Biex il-karozzi tal-linja ma jgħaddux minn triq Biżazza ser ikollu jsir użu minn 17 il-karozza tal-linja addizzjonali illi m'għandhomx arja kundizzjonata u lanqas servizz ta' sinjali biż-żewġ lingwi. Għall-ispejjeż il-ġodda li ser taffaċċja l-Arriva biex il-karozzi tal-linja ma jgħaddux minn triq Biżazza, il-Gvern ser ikollu jagħtiha kumpens mit-taxxi tal-poplu.